Nar il ħat Robert Bella akkuza il-dawk li sejjaħ populisti mil-grupp politiku Ewropew li fih il-Partit Nazjonalista. Li jridu jisifru tfal biex jidġildu l-gwerer taħatiħor. L-euro kandidat Klinta Tsopardi Flores uħħel fil-ġermanizi għal-gwerra fl-Ukranja u għal li iġom il-ġermanizi ta' snin 30. L-euro deputat Eleksa Ġussaliba għal li li l-Malta tispicċa tġilat il-gwerra taħatiħor. Il-kor et janni mill-istess leġiju u din saret tema tal-kampanja għall -le elezzjonijiet Ewropej. Minu il-vera populist? Anzi, mistoqsija li għanda tiġi qabel, xinu populist? Ta' populist ma' popolari? Populistu dak li għajt li u fuq n-naħat għan nis kontra xiklikka ta' elit li suppost l -sup dal poter fidejak. Donald Trump populist. Jajt li l-politika amerikana maħtufa minn erba politiċi f'Washington u jirrapprezenta il polz tal-poplu eskluz. F'Malta kellna retorika populista fil-politika riċenti li u smajni għam izzewċ naħat politiċi. Fil-PN kienem melezzjoni interna b-kampanja biex njiħdu l-partit l-ura. Kienet kampanja biex jitneħħew elitz li suppost ħatfu l-partit u jgħatu l-partit l-ura l-innis għax il-partit suppost u ħadulom -um xaħat. Il-partit laburista juża dak id-diskors fuq skala nazzjonali. Għal kemilu fil-gvern 10 snin. Jitkellem fuq l-establishment, isu hemm xi kumitat moħbi, bħal xi ħaġa minn X-Files li jikkontrolla l-affarijiet minn wara l-kwinti. U l-Partit Laburista jiġilet battalja kontinwa biex jilliberana minn dan l-establishment. Issa, dan il-kumitat li ma jeżistix ingħata wiċċ, wiċċ Roberta Mezzola. Il-Partit Laburista rid dawar svantaġġ politiku vantaġġ Il-fat li Roberta Mezzola laħqet u għed mitlet l-aktar importanti fl-Unjoni Ewropea, il-fat li rebħet ir rispet tal kollegi taħħa, mux konsistenti ma l-immaġni tal-Partit Nazjonalista li l-Partit Laburista jiproġetta. Difiċ li t partit pala inkompetenti maqsum, minna ir-vizjoni, minna ir-kapacita, meta waħda minnom saret President tal-Parlament Ewropew. Allora, emżon, xaħħaġak oħra flok inkompetenza unu għasta kapacita. Il-populizmu jissi kull skuża biex jissapara l dewa politiċi tiegħu mill-elettorat. Juża l-aħna u l-umma u jiprezenta l-poplu establishment li hu l-għadu tiegħu kattiv li jaffiċ l-interessi tan-nies. It-tema tal-Partit Laburista għal din il-kampanja elettorali allura se tkun li nazzjonalisti se jibatu l-itfal f'pajjiżi oħra jiġġieldu fil-gwerer. Jibatu l tfal Isom xi milizja minn Sierra Leon li jsirqu tfal mill-iskola u flok ballunu tu mazzarin din mhux l-kollox. Fil-kampanja referendum biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea, il-Partit Laburista kien jgħid li jekk nitlu fl-Ewropa tidħol il-lieva għas U ħafna minnhom jiġu lura mill-Ewropa f'body bags, maqtula f'dak li se jkun il-Vjetnam tagħna. Għax l-Ewropa donna bektoxa bitfal Maltin fil-body bags. Dakinar, il-Partit Laburista ħawat u ħallat programm Amerikan tan-NATO biex ikunem kooperazzjoni mal-armati tal eks Unjoni Sovjetika kienu jajdu Partnership for Peace, sħubija għal-paċi. Anki l-Armata Russa kienet tuħu f'dak il-programm. Kien għadu zmin sabieħ fejn il-gwerra l-birda kienet jisa spiċċata tal-dejjem. U għawn f'Malta il-Partit Laburista kien ibezza bil-body bags. Dak iż dik it ta' retorika kienet tagħmel biss ħsara lilna. Il-nuft id-differenti illum qegħdin fl-Unjoni Ewropea u għandna l-privileġġ li dil-gżira ta' miljun tibgħat il-mexxejja tagħha madwar il-mejda mal ta' pajjiżi li fehom il-miljuni dan il-privileċ fiħ responsabilta. Iva naħsbu għarrasna, imma illum aktar minn qatt qabel, ma d nistgħu nistaw nipqaw nitkelmu isna naħsbu li għahna z-zokra ta' dinja u kollu idur madwarna, ma jistax kun nipqaw jisna hobbit, nitnejkum id-dinja ta' mbarra u dak li ġri madwarna jisu filmi nistaw nitfux hin nixbaw u ma jkun ġara ma jistax kun li biex nerbħu elezzjoni u nelbu rival politiku, nużaw għideb fuq affarijiet serji ħafna u serju ħafna li r-Russja invadit l-Ukranja, tista tiġi titnejjek mill ġustizja ta' pajis li jitħol fuq ieħor għax inti tip li jiġi jitnejjek. Ix-xettiċiżmu tiegħek jista' jkun ġej minn oġġezzjonijiet ta' prinċipju. Tista' tajt għalfejda l-aġeb kollu. Meta rridu l-Amerikani ma daħlux fuq pajjiżi oħra qishom kienu tagħhom, mhux minnu l-aqwa tista' toġġezzjona li qisu għall-Ewropej l-ħajja ta' bojot mill-Ukranja tiswa aktar minn ngħidu ta' somor minn Gaza. Kollha oġġezzjonijiet raġonevoli dawn Imma jgħam dan kollu naraw fl-imkien x-situazzjoni etnejxu. Il-Russja immexxija minn xaħat li donnu determinat li jreġġa l-arloċ għal-qabel spiċċa l-imperu ta' Moska. Għazin jew tajjeb minn meta waq l-imperu russu il-realta inbidlet. Pajizi li kienu taħt il-madma ta' dak l-imperu sabu l-indipendenza taħħom u l-lumu ma' sħabna fl-Unjoni Ewropea. Biex jirġa jieħu li t Vladimir Putin irri kisser dak li b'nejna L-imperi jispiċċaw ma tistax iġibom lura. ura Immaġina jqom xie tiran Li għajt li Malta missa terġa tiġi parti mill-Imperu Britanniku. Immaġina jibba ċizewċ aircraft carriers barra l-port biex jihu l-ura dak li għajt li jutijaw. Kikun i Imma kikun fitxu kol minn jajna neqfulu. Ma nimmaġinaw xie tiran l-Inglis l-Imperu. Hutna fil-Polonia, fil-Litwania, fil, fil, fil romanija u f-pajiz joħrajn et jiexu fil-del dejjem jidlam temperu li jriti kolom dak l-imperu darba kien jasasa l-Italja, sa' nofs l-Germania, kellu l-vapuri jduru fl miet Inkunu ċwijġ gbar, jekk naħsbu li din istampa maħluqa minn minn irriti bezza. Unkunu partikolarment stupidi, jekk għal-erba votin u najdu li dan torta l-Germanizi. Jekk il-Germanizi għandhom xie tortu li bħall-Europej -e l oħra kolla sarfu t-tama li l-Europa ma terġaċ tin qasam trasku raġni tal-kapacita taħħum li jiddefendu li l-omu li fuq din innaħa ma jrit il-gwerra, ħat ma jrit jibat il-soldati tijaw fxijart ħatt tijħor, imma min għandu għajneħ fitxu jaf li Russja taf terbaħ fl-Ukranja, u min għandu frasu sema li l-Vladimir Putin jajt li musnej għafem. Issa, joħan qodun il labu billi niskur jaw punti biex Roberto Mezzola ġibx aktar voti mil-kandidati laboristi jew san kunu adulti f'dinja li qed tinbidel. Mhux se jkolli s-soluzzjonijiet tal-problemi daqshekk komplikati fi ħsieb ta' ftit minuti, imma jew ma nkunux tfal. Ejn irriflettu ftit fuq kif l-Iżvezja temmet 200 sena ta' neutralità u l-Finlandja temmet 70 għax irrealizzaw li żminijiet qed jinbidlu. Mhux qed li dik l-unika soluzzjoni hemm pajjiżi li kienu neutrali u baqgħu u forsi dik it-triq tagħna lissa wkoll. Però hemm triq li m'għandix tkun tagħna fil-gwerra l-bir da kienu għajdu l-om useful idiots. Bħaħan li t-istatuza. Dawk li kienu jiprovaw jikonvinċu l-ħattijħor li l-imperializmu rissu għall-ura sovjetiku kien bonarju u li t-tort kollu tal-konfrontazzjoni kien tal-punent. I tal-bħaħan li tajt li l-ġermani si għati repetu l-aggressjoni ta' t-latin għidba ridikola li kull minn mux għati għiex fkaxxa ġokazin tal-lejber jaf li mux minna. I tal-bħaħan li tajt li hemm ritiba t-tfall f-pajizi uħra l-gwerer Imma dawn baħna nati li għamlu art fertili għad-dizinformazzjoni ta' russja Baħna nati li jerru il-solidarja ta' bejnietna. Baħna nati li jafżaw li l ħutna Ewropej li ħahna nġun it-nejkum minnom u sanaxbu għarrasna. Baħna nati għaxħat ma jtina garanzija li l-porti jittana xidarba ma jirġaw xikun punt strategiku fil-pjanijiet u l-gwerra ta' tiħor. Għat ma l li delma delba jilħan روبرت أبيلا يكوز على بدك لياف اتياملو أول بوبوليست وقت يحرت أرتا ميلا بالملح